Il-gabbana Manċis kienet ittieħu parti sostanzjali mill-bajja tajntu fiha u kien għalhekk li l-gvernijiet li din titċaqlaq minn fejn kienet. Sostna dan is-segretarju parlamentari għall-ippjanar u s-simplifikazzjoni ta' proċessi amministrattivi Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bajja fl-Isfont. Kien fi frar ta' din is-sena li l-Bord tal-MEP approva b'mod unanimu trasferiment tal-gabbana minn fuq il-bajja għal sit din il-parkeġġ fejn illum diġà hemm gabbana iżgħar. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon qal li hemm il-ħsieb li fil-ġejjieni jsir il-proċess biex din il-bajja tingħata l-bandiera blu, xi ħaġa li ma setgħetx issir kieku l-istruttura tal-Manċis baqgħet fejn kienet. L-iktar ħaġa importanti f'da kollu huwa l-fatt li l-amministrazzjoni għamlet commitment u żamitu. Konna għamilna commitment li ħanaraw kif nistgħu nirpristinaw lura l-bajja ta' Golden Bay għall-istat naturali tagħha u xi ħaġa li rnexxielna. Ovvjament l-iktar ħaġa importanti huwa li llum il-bajja hija fl-istat naturali tagħha. Mbagħad star anke l-entitajiet oħra li wieħed jista' jimxi lejn il-pass li jġib blue flag status jew xi ħaġa oħra l-bajja. Il-bandiera tindika li bajja tkun waħda sigura baħar mhux imniġġes u li għandha l-ogħla livell ambjentali. Bħalissa f'Malta hawn minn bajjiet li għandhom din il-bandiera. Mistoqsi dwar il-fatt li fl-Għadira mgabbani bi strutturi ġodda u jekk dan hux kontradittorju meta mqabbel ma' din il-miżura fajntu fiha. Falzon qal li l-Gvern huwa obbligat li jonora ftehim li sar ma' sidin tal-gabbani fl-Għadira fi żmien amministrazzjoni preċedenti.